Ġiet estiża l-Skills Development Scheme infasla biex tixpruna tkabbir tan-negozji u l-industriji f'pajjiżna. Fuq medda ta' sentejn din l-iskema diġà għenet il-fuq minn 100 benefiċjarju b'investiment li ammonta għal 5 miljun euro. Din l-iskema issa ġiet ukoll aġġornata hekk kif se tkopri sa 70% tal-ispejjeż tat-taħriġ fosthom il-pagi tal-ħaddiema fl-istess perjodu ta' taħriġ. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u ċ-Chairperson tal-Malta Enterprise William Wade. Waqt li preżentazzjoni dettaljata tal-iskema ingħatat mill-kap eżekuttiv ta' din l-entità Kert Farrugia ġie spjegat kif din l-iskema jistgħu jibbenefikaw minnha intrapriżi żgħar u medji u anke kumpaniji kbar. Intqal li l-appoġġ finanzjarju huwa primarjament forma ta' kreditu ta' taxxa, iżda jistgħu jiġu kkunsidrati wkoll għotjiet ta' flus. Din l-inizjattiva hi maħsuba biex tappoġġja taħriġ li jkompli tejjeb il-ħiliet u l-għarfien tal-ħaddiema. Il-Ministru Dalli qalet li l-Gvern qed jikkonferma mill-ġdid l-impenn li jinkoraġġixxi titjib tal-ħiliet u li jixpruna it-tkabbir ekonomiku f'Malta. Il-ħaddiema huma l-aktar riżorsa importanti f'pajjiżna mal-kumpaniji tagħna u nemmen li b'dan il-mod nistgħu nkomplu nħarġu lill-ħaddiema tagħna b'mod partikolari fejn tidħol it-tranzizzjoni diġitali u fejn tidħol ukoll it-tranzizzjoni sostenibbli biex ikollna aktar kumpaniji li huma ambjentalment sostenibbli f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Malta Enterprise qal li bħala korporazzjoni qed jiffukaw ukoll fuq it-titjib tal-ħiliet tal-komunikazzjoni, il-ħiliet diġitali u għajnuna għal kumpaniji fit-trawim tas-sostenibilità fost l-impjegati. Nieħu l-opportunità wkoll li ninkoraġġixxi lill-klijenti tal-Malta Enterprise biex jagħmlu użu minn din l-iskema u skemi oħrajn li għandna. Il-bib tal-Malta Enterprise huwa dejjem miftuħ. Il-kumpanija li ġiblieri ikollhom operat attiv fl-ekonomija lokali u jkunu rreġistrati mal-Malta Business Registry. L-applikanti jeħtieġ ikunu qed joperaw f'attivitajiet li jaqblu mal-għanijiet tal-iskema kif ukoll il-konformità mar-regolamenti tal-VAT. Tat-taxxa ta' dħul u tas-sigurtà soċjali hija obbligatorja. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit maltaenterprise.com jew jikkuntattja lill-korporazzjoni fuq info@businessfairs.com.